U xow sbħal dawn, vera emozjonajtni, fejn inti huma xaħat dasek bravu u dasek ġenwin. U rrid nagħmilek dan il-mument aktar speċjali u li tibqa' tiftakru tul ħajtek kollha. Grazzi. Once li fetaħħa l-qudha t-tifel, meta ngħidlek l-emozzjonijiet kollha bdew ħirġin f'salt, nisma' leħnu u nikbi. Għalija kien Anġlu u ma stajtx ma ntieħx il-golden buzzer tiegħi. Beda jfakkarni ħafna fin-nannu. Kont mlux ħafna ma' nannu u vera fakkarni fih. Leħnu, nanna u nannu vera kienu reliġjużi, għamilt t-tfulija tiegħi dejjem il-Knisja magħhom u meta smajtu jkanta b'mod jisu b'talba vera sabiħa, ma stajx nikkontrolla lili n-nifsi. Bdejt nimmaġna nannu ħdeħ b'xi mod. Dan minnu Kyran? Minnu? Il-papa. Min jaf kemmu proud. Ovvjament, sabiħ ħafna li tu golden buzzer. Xi ħaġa emozjonanti, Sara tista' titkellem il-golden buzzer tiegħek. Sara aħjar. Jiena nimla biex tilħaq tiġi. Li tlajt hemmhekk kont qajt miegħek rajt dawk id-dmuħ niżlim minn ma' wiċċek komplejt taqsam li aktar qalbi. Għandek talent li qasqat ma maġinajt li ħanara ekt hekk f'ħajti. Grazzi ħafna, grazzi veru. Bravo immens. Tal-bniedem tagħna biċċa mill-ġenna.